Wara xahar jaħrab milli jwieġeb dwar l-aġir tiegħu relatat mal-ftehim kundannat mill-Awditur Ġenerali tal-Electrogas l-erba' quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi mistenni jidher l-eks Ministru u eks deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi. Minkejja li b'mod unanimu tkeċċa fuq il-karta mill-Partit Laburista, l-istess membri tal-partit illi ollieħ fuq l-idejn qed iħossuhom skomdi iwieġbu dwaru. U wara li l-membri tal-Gvern tal-Labor ma kkundannawx l-aġir ta' Konrad Mizzi li għal darba tnejn ma ressaqx quddiem il-PAC, NetNews staqsa lill-membru tal-Kabinett ta' Bela li kienu wkoll spalla ma' Konrad Mizzi taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, José Herrera, għaliex qed jibqgħu jaqbżu għalih. Naturalment ma nistax nidħol mbagħad f'indoli legali u x'pariri qed jieħu da' Konrad Mizzi l-aspett legalistiku. Il-Ministru Herrera insista li l-Partit Laburista mhux jaqbes għal Mizzi minkejja illi l-Midja Laburista għadha tqis il-protesti fil-konfront ta' Konrad Mizzi bħala attakk fuq il-Gvern. Intant huwa insista li jekk l-erba' jerġa' ma jidherx quddiem il-PAC, il-pożizzjoni tiegħu għandha tiġi kkunsidrata. Naturalment, jekk għadha l-affarijiet jibqgħu l-istess, wieħed jikkonsidra l-pożizzjoni tiegħu. Francesco Catania, NetNews.